ħafna minnkom maħniex tal-żar illi xi ħadd ħajqbadna minnhom qed tinxlaqti fuq il-patata jekk pereżempju ikunu qed niklu żejjed. Allura aħna stess idu nikkrejaw regoli għalina nfusna. Għax issa ir-regoli qegħdin f'idejna x'nagħmlu b'ħajjitna jott għalina. U naf li ħafna minnkom li taraw daw il-videos intom tixtiequ titilfu ċertu xi ħam u tittonjaw xi ftit. U allura jekk noħolqu dawn il-pjanijiet iva, jekk noħolqu ċertu drawwiet, ċertu vizzijiet, dawn l-istess drawwiet, dawn il-patterns ħajjinuna biex naslu fejn nixtiequ naturalment bi żmien. U llum ħadd nibda naqsam magħkom tnejn partikolari. L-ewwel waħda hija li jagħmlu regola li intom tiklu biss bil-qiegħda. Kemm minn darba ġratilkom nimmaġina, laqas li ġratli wkoll fil-passat, illi meta niftaħ il-friġġ pereżempju bdejt ħaniħu dik, u mbagħad ħaniħu dik, u mbagħad ħaniħu dik, u forsi nibda nikol anke waqt li għaddi bil-wieqfa stess. Xiġri, f'daqa waħda, forsi jedna fwara 5 minuti 10 naqqar mill-friġġ, niduna l-intlejt u forsi kull ma nkun għad nikilt kien imbarazz. Allura, nifformulaw regola ġdida li niklu biss bil-qiegħda. Tagħmel regola miegħek innifsek illi le, jekk ma tkunx bil-qiegħda m'intix ħadd ikol. Dak li kien ħadd tieħdu fuq il-mejda u tiklu hemmhekk. Dik diġà ħatejna bliema mod. Ħatejna għax ħna qed nerbħu l-ewwel net il-ħin illi inti tgħid tisma' jiena bejja item u ieħor. Ġibt ħaġa mill-friġġ, poġġejt bil-qiegħda, kilta. Erġajt qont, ġibtha mill-friġġ. Uġajt bil-qiegħda kilta. Inti qed terbaħ dak iċ-ċertu ħin biex jilħaq jasal il-messaġġ lejn moħħok illi jisma' kilt biżejjed. U normalment qed ngħidilkom li għaddi madwar kwarta 20 minuta biex dak il-moħħ jirċiev il-messaġġ illi iva hemm bżonn illi nieqaf nikol għax intlejt. Minn aħħar oħrejk noqogħdu mal-friġġ, tajjeb, jista' jkun naqbdu niklu għad-doċċ u laqqas biss nindunaw għax qed niklu ħafna f'qasir żmien kemm fil-verità nkunu kilna. It-tieni waħda hija ħansuġġerilkom taqbdu drawwa illi qabel ma tieklu dejjem tieħdu tazza jew tnejn ilma. Dik it-tazza jew tnejn ilma ħadd tibda tokkupa ċertu spazju fl-istonku tagħkom biex again meta ġi li kell intom kieltu l-portion tagħkom li suppost. U kif dejjem tafu jiena nappella li timxu mal-parir li tkun tagħkom in-nutritionist jew id-dietitian tagħkom. Tajjeb? Imma il-fatt li inti bdejt timla dik l-istonku tiegħek bl-ilma awtomatikament ma tantx ħallejt spazju għalikel żejjed over and above dak li inti suppost ikol. Għaldaqsa għandak tista' timmaġina kemm ġurnata mal-oħra ħajfranka għalhekk kaloriji. Allura se nqafgħu, però ħanerġa' nappellalkom li vera importanti. Jiena fuq il-video se nitkellem b'mod ġenerali. Jekk taraw li intom jew li xi ħadd tal-familja tagħkom jew xi ħadd li tafu, onestament għandu bżonn għajnuna forsi anke oltre minn hekk, jiġifieri forsi anke għandu bżonn għajnuna biex jikkontrolla xi eating disorder. Ma noqogħdux lura llum l-għajnuna qiegħda kullimkien, tajjeb fosthom anke hemm dawk li jgħidulhom eating disorder specialists li jkunu gradwati fuq dik l-erja illi jistgħu jgħinuna. Però nemmen li għal pubbliku ġenerali dan it-tibs iż-żgħar jistgħu jkunu tajnuna wkoll. Niltaqgħu.